Il-Gvern Malti ħad deċiżjonijiet li jħarsu kemm l-interess nazzjonali kif ukoll id-dinjità umana. Dan saħħu l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervista li xandret fuq One Radio fejn f'kummenti li ta' brabta mal-immigrazzjoni. Joseph Muscat qal li Malta ma tabbiġ pis li ma tiflaħx għalih u fl-istess waqt il-Gvern żamm sod dak kull li ma kienx l-obbligu tiegħu li jieħu. U jien bħala Prim Ministru meta nieħu dawn id-deċiżjonijiet irrid nibbilanċja bejn żewġ fatturi kruċjalissimi li huma l-interess nazzjonali, jiġifieri l-interess ta' kull Malti u Maltija. Ukoll irrid nibbilanċja mad-dinjità umana li dik hija xi ħaġa li hija parti essenzjali minn dak li tagħmilna soċjetà demokratika. Hija waħda mir-raġunijiet illi jien għażilt illi nimmilita fil-Partit Laburista għaliex id-dinjità umana kif meqjusa fil-valuri ta' l-ugwaljanza fuq kollox huma parti essenzjali minn dak li nemmnu fih. Il-Prim Ministru semma kif Malta għandha l-obbligi legali u internazzjonali li jiddeterminaw ir-reputazzjoni ta' pajjiżna ma' stati oħra u għalhekk jeħtieġ li jintlaħaq bilanċ. Hemm obbligu internazzjonali u legali illi biex pajjiż ikun meqjus bħala pajjiż li tista' toqgħod fuqu, il-liġijiet internazzjonali li aħna marbutin miegħu irridu illi insegwuhom. Inkella nispiċċaw wieħed minn dawk il-ftit pajjiżi madwar id-dinja illi ma jafdana ħadd. U ma jafdak ħadd ma jfissirx ma jafdawx fuq kwistjonijiet ta' immigrazzjoni, jfisser li ma jafdawk fuq xejn. Ibda minn sigurtà, spiċċa minn investiment u minn ekonomija. Brabta mal-kwistjoni tal-bastiment Aquarius, il-Prim Ministru fisser kif permezz tal-inizjattiva tal-President Franċiż Emmanuel Macron instabet soluzzjoni Ewropea li waslet biex il-vapur issa qiegħed f'Marsilja, filwaqt li 141 persuna abbord tqasmu bejn Franza, il-Ġermanja, Spanja, il-Portugal u Lussemburgu. B'referenza għal 114 persuna li ġew salvati mill-għarqa fl-ibħra territorjali Maltin. Il-Prim Ministru qal li minkelli dawn ġew salvati fl-ibħra Maltin, 60 minnhom ukoll ser jittieħdu f'pajjiżi oħra. Dwar l-immigranti li nstabu jgħixu frazzett tal-baqar bħal qormi. Il-Prim Ministru qal li għal kuntrarju tal-impressjoni li ngħatat l-immigranti ġew Malta bl-ajruplan mill-Italja b'dokumenti legali Italjani u li telqu minn hemm għax ma sabux xogħol. Minkejja dan il-Prim Ministru semma kif il-Gvern ser ikun qiegħed jaħdem sabiex dawn jinbagħtu lura. Dwar it-traċedja fuq il-pont ta' Ġenwa, il-Prim Ministru tenna l-impenn tal-Gvern Malti li jagħmel analiżi fejn sa issa saru tiswijiet ta' emerġenza fuq il-pont tal-Mistra u fil-futur qrib ser isiru xogħlijiet fil-pont ta' Ħalqormi. Dwar l-aħħar rapport tad-DBRS li kkonferma r-rating ta' Malta A-high bi prospetti stabbli, il-Prim Ministru fisser ir-rapport bħala pożittiv. Innota l-kummenti interessanti tad-DBRS dwar il-governanza u l-inkjesta e-Grant u kif Malta tibqa' mal-aqwa 25 tad-dinja fl-indikaturi tal-Bank Dinji. Dottor Muscat qal li dan juri l-mod kif qed titmexxa l-ekonomija u kif il-Gvern qed jaħdem għal aktar investiment u xogħol li qed iwasslu għal riżultat bħal dan.